Qed isir dejjem aktar evidenti li l-membri tal-kabinett ta' Roberta Bela mhux komdi b'dak li qed joħroġ dwar Rosien Kutajjar u kif din qed tiġi investigata talli allegatament ħadet senserija għal binja li kellu jixxi negozjant Jürgen Fenech. Fatt li wassal għal ċanfira mill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Kizler bil-Prim Ministru qed jażel li jiddeċiedi li ma jiddeċidix tant li qed jibqa' jżomma fil-grupp parlamentari li jmexxi. Iżda hu evidenti li bl-aħħar żviluppi li qed joħorġu kważi ta' kuljum, il-kollegi ta' Kutajjar fil-Partit Laburista qed jintalbu ma jlisnux kelma ħlief biex jaqbżu għalija u la darba mhux konvinti minn Emil id-deputat Laburista dawn qed jażlu li jappellaw biex wieħed jistenna jew ma jikkummentawx bħal donnu biex ma jeħduhiex kontra l-lider. Fid-dawl tal-appelli mill-Organizzazzjoni Internazzjonali FATF biex il-Gvern Malti ifittex indirizza nuqqasijiet ħalli pajjiżna ma jibqax grey listed, il-Ministru Giulia Farrugia qalet li aħjar wieħed jistenna qabel ma tittieħed id-deċiżjoni. Inħeġġeġ lil kulħadd biex wieħed jistenna l-eżitu ta' dawn l-investigazzjonijiet u wieħed jieħu d-deċiżjonijiet li huma neċessarji fil-ħin opportun. U min-naħa tiegħu wara li qalilna li skontu kien biżejjed li Kutajjar irriżenjat minn membru tal-Kabinett, il-Ministru José Herrera ħarab milli jgħidilna jekk iħossux komdu li għadha tifforma parti mill-Grupp Parlamentari Laburista. Is-siġġu parlamentari nasab li l-persuna għandha tiddeċidi tirriżenjax jew le mill-Parlament. Imma mill-Grupp Parlamentari? U parlamentari, fimni, no comment għall-istadju li kelli ngħid għadtu. Bil-Prim Ministru jaħrab għal darba darbtejn milli jiddeċidi fl-interess tal-pajjiż, Rosien Kutajjar qed tkompli tinsisti li tifforma parti mill-Partit Laburista fil-Gvern, ġimagħtejn wara li pajjiżna spiċċa fi grey list internazzjonali fost l-oħrajn minħabba l-evażjoni tat-taxxa.